Is-sess u s-sesswalità. Suġġett illi ssib min iħossu skomdu jitkellem dwaru, mod speċjali ġenituri jew adulti li għandhom fil-kura tagħhom, adolescenti li jkunu għaddejjin minn fażi ta' bidla f'ġisimhom. Kien għalhekk illi Natalie Psajla, tabiba li tipprattika l-mediċina tal-familja, ippubblikat ktieb bl-isem ta' My Body's Fantastic Journey dwar il-bioloġija tas-sess. Il-ktieb hu maħsub biex fi kliem sempliċi u anke bl-għajnuna ta' illustrazzjonijiet tispjega tibdil li tifel jew tifla iħossu meta jilħqu l-età tal-pubertà. L-idea hi li tagħtihom informazzjoni kemm jista' jkun biex meta jiġu biex jużawha ħajkollhom riżorsi li huma affidabbli. Dan il-ktieb informattiv li saħansitra jispjega lil qarrejja dwar il-periklu ta' meta xi ħadd jibgħat materjal espliċitu tiegħu innifsu lil ħadd ieħor huwa immirat għal adolescenti ta' bejn 10 u 14 sena. Hija età fejn ħafna mit-tfal jibda jkollhom bidliet fil-ġisem tagħhom. U forsi biċċiet minnhom jkunu konfużi wkoll x'inhu jiġri. So huwa tajjeb li jkunu jafu x'qed jiġri fil-ġisem tagħhom u jkunu jafu li hija xi ħaġa normali. L-awtriċi qalet li s-suġġett tas-sess għadu jħammar wiċċ uħud mill-ġenituri. Iżda dan m'għandux ikun fost oħrajn għaliex is-sess u s-sesswalità huma aspett naturali tal-bniedem. Dr. Psajla li hija om ta' żewġ tfal saħqet fuq il-bżonn li jkun hawn aktar tarif affidabbli dwar is-sess sabiex tfal ma jirrikorrux għal materjali li jista' jagħti idea żbaljata dwar is-sess u s-sesswalità. Ħafna nies iħossuha diffiċli biex jitkellmu fuq is-sess ma' tfal tagħhom jew ma' tfal li huma taħt il-kura tagħhom. Li hija ħasra għaliex l-idea hi illi meta tfal għandhom bżonn lajnuna u jixtiequ jistaqsu xi ħaġa, iduru lejn dawk li jafdaw, lejn dawk li jħobbuhom fil-verità. U mhux iduru lejn jinnaf pornografija jew sħawhom għaliex l-informazzjoni li jġibu forsi ma tkunx daqshekk tajba.